Inkjesta maġisterjali mmexxija minn Miriam Heyman għandha tistabilixxi l-mod ta' kif Abdallah Mohammed, immigranti regolari ta' 31 sena mill-Mali, instab mejjed ġovan tas-servizzi ta' detenzjoni quddiem iċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħa Ġdid. Stqarrija tal-Pulizija qalet li l-kawża tal-mewt għadha ma ġietx iddeterminata u għaldaqstant se jsiru aktar eżamijiet forensiċi fuq il-kadavru ta' Mohammed. L-immigrant instab mejjed għal ħabta tas-sija neqsin kwart sbieħ is-sibt filgħodu madwar satejn biss wara li kien inqabad wara li ħarab miċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħal Safi. Dwar dan il-każ li qed ikun investigat mill-Ispettur Keith Arnaud, il-kap tad-Dipartiment ta' l-Omiċidi, qed jiġu investigati u qed jinżammu taħt arrest 5 persuni li nifhmu li huma soldati kif ukoll uffiċjali tas-servizzi ta' detenzjoni. Waqt li l-Pulizija qalet li l-kawża tal-mewt għadha ma ġietx iddeterminata, One News huwa informati li fis-sigħat li ġejjin dawn il-5 persuni mistennija jitresqu l-qorti u jkunu akkużati bl-allegat qtil involontarju tal-immigrant irregolari. Istħarriġ li jagħmel One News jirriżulta li l-każ kellu l-bidu tiegħu nhar il-ħamis li għadda meta l-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar l-immigrant daħal fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana. Wara li jintalab xi dokumenti l-immigrant ħarab jiġri u ġew informati l-Pulizija. Huwa ġie arrestat ftit tal-ħin wara mill-Pulizija tal-Belt fejn irriżulta li l-immigrant kien infittex wara li ħarab miċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħal Safi f'Awwissu tal-2009 u għalhekk ingħata lura f'idejn l-uffiċjali ta' dan iċ-ċentru. Il-ġimgħa filgħaxija meta kienet jinżamm miċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħal Safi, l-immigrant beda jkun aggressiv lejn immigranti oħra u għalhekk ittieħed fil-guardroom. Fi stqarrija is-servizz ta' detenzjoni qal li kien hawn illi tasal toħrab. L-immigrant inqabad ftit tal-ħin wara għal ħabta ta' 11 ta' bil-lejl mis-soldati u uffiċjali ta' detenzjoni fejn kompla jkun aggressiv tant illi gidem wieħed mis-soldati. Skont il-proċedura stabilita, l-immigrant ittieħed iċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħa Ġdid. Waqt li s-soldat tela fuq sabiex jingħata l-kura, it-tabib taċ-ċentru tas-saħħa niżel jeżamina lill-immigrant fil-van fejn kien hawn illi ċċertifikah mejjed.